Inselmilkom programmi ieħor Kuxjenza, grazzi ta' tant feedback li tibatuli fuq Kuxjenza fuq il-Facebook u anki Instagram, napprezza ħafna ħafna. Illum il-programm mimli ħajja, bżazax ta' dejjem. Għandi l-ċensina Kakija, illi ta' fuq issa b'Come Dine With Me Malta li għamlet suċċess kbir, Lori Xkembri ta' fuq bħala Lori tal-Arloġġi u l-Ġina Granata illi l-kol ta' fuq u kolax marufa u kol fil-pajis fuq ix-xogħol tagħha. Illum għandi żgħażagħ ta' dejjem għaliex kollha għandhom fuq 70 sena, però huma żgħażagħ ta' dejjem għax għadhom attivi, pożittivi, mimlija ħajja u jiena nibda ngħid kemm jalmuni dawn in-nies, jalmuni, jispirawni u nittama li llum dak li se jgħidu iservu ta' ispirazzjoni għalikom ukoll. U ċensina, kif qed tħossok inti kemm il-darba ġejt Kuxjenza? Ġieli ġejtek id-dar intervistak, rindu ma mbagħad mort fuq Come Dine With Me Malta splodejt. Qaset laħħaq. Laqas il-laħaq mal-messaġġi li qed jibatuli. Laqas qatt ma bsart ta' 81 sena u qatt ma bsart li se jkolli dar rispons kollu mant in-nies. Grazzi l-kulħadd, grazzi l-kulħadd. Ejja ħalli naraw klipp minn ta' ċensina Kakija biex niftakru x'għamlet u x'qalet. Wieħed endless love, hemm Burak, ommi ma. Ommi ma, xi tfisser dik l-ommi ma, Nħobb naraħ għax hemm artist fih tal-ġen. X'għamillek dan Burak? Il-ħolma tiegħi li xi darba mmur it-Turkija u forsi nintaqa' miegħu. Istanbul titmur. Issu naqrek. Mamma mia! Ej, ċensina dak mhux Burak, ta'? Għandu l-muscles vera. U donnok għal-qalbek ħatikol. Why they like him that much? And he's just on TV and some really beautiful guys are around the table, you know? So I had to do some magic and it worked. Think so? Muscles worked. Ma mux seħaltu ma Burak. Ma għadurux postu. Jiena ġifiri nafek, kont nafek sew minn qabel u meta rajtu dal-klip vera tħaqt bil-qalb u żgur veru ferraħt il-ħafna nies bil-ħlewwa tiegħek, bis-sempliċità tiegħek, veru tħobbu l-Burak imma. Ħobbu nħobbu. Ġifieri fadi xorta ma jgħaddix. Sar ħabib kbir tiegħi. Indunajt. Ħafna sirna ħabib, sirna close ħafna. Nisbaħ isu ibni u jgħidli tfakkarni fin-nanna tiegħi. U miskin jieħu ħsibi bat li kull jum kif jien u għalih anki u għax mandu l-ħatta u Malta u sirna vera mill-programm law ma telaqni qatt. Għattara? Vera. U qed tgħidilna li meta toħroġ barra kulħadd iwaqfek hux. U tratti u tfal. Li niskanta tfal ta' 8 snin. Jiġu jiġri fuq biex ma ħanuħu trattar ċensina tal-programm. Jibbelquni għax it-tfalu. Jgħidu li għax nixxieq nanna tiji bħalek, ja ħasra. U inti nanna u bużnanna? Le mhux bużnanna, Mela nanna. Għax il-kbir tat-tifla għandu 26 m'għadux miżewweġ. Prosit. Imma inti ispirajt il-ħafna nies għaliex fik raw il-sempliċità u l-ħlewwa. U inti batejt ħafna ċensina. U għaddejt minn ħafna, ma dak ħalleħ warajja jien u life goes on, hekk tittejt fid-dinja. Għax hekk toqgħod tiġġor il-passat u minn xi għaddejt miegħek titkisser hi. Allura jiena nibqa' pożittiva dejjem u daqshekk. Ara, u qed naraw tant ritratti għax ma' Ġoswell. Dak il-napoti il-ġmilti tiegħek. Il-kbir dak il-kbir tiegħek. Le, ifhem, ir-ritratti u anke l-karattru tiegħek għax issa sirt nafu u hemm xi ritratt ma' Vanga Fiero wkoll għax tħobbu ħafna. Dena putija u kol. Dik ta' binta ibni. Proset, għandek ħafna mħabba. Hemmhekk dajn u id-dmija. Meta ġift il-Livan. Eżatt. Mela, ħankomplu nitkellmu ktar tard miegħek. Lori inti gustu Swiss. Jiena nammirak, illum għandek 80 Lori. 80 sena, Alla jbirkek. Imma dek żgħir ukoll. Żgħira għaliex illum għatlek ejja ħanibatlek karozza, għatli li rrit insuq jiena. Bniedem indipendenti ħafna, ġifri għadek is-suq inti, Lori, ma taqtax qalbek f'dan it-traffiku. Jiena għalija ħarġa skopri u ma naqafxa attivi nkollu. U inti tlift il-mara Carmen u xiek kemm ilha nieqsa issa. Doris. Doris, sorry. U tlifla wkoll. Eżatt. Imma Doris milix ħafna li nieqsa. Sena u tlaxxu.
sena u 3 xhur. Naf li ħajtek għamil żmien id-dur biha wkoll u ħabbejta ħafna, tlift il-bintek ukoll, però il-familja tiegħek u n-neputijiet kollha jħobbuk ħafna. Lori, inti tajt li ma tantx torqotux. Eżatt, ma il-lejl għatu biex il-lemmu daqqala biex jallox, daqqala kellebu Hemmhekk qed naraw il-mara tiegħek Dori Sara. Dik il-ħajja tiegħi. Imma tibqa' dej u dejjem tipprova tferraħ in-nies b'dan l-arloġġ li inti dejjem toħloq u vera tferraħ in-nies. Ġifieri inti anke tgħidlek tkun taf xi ħadd illi qiegħed f'sitwazzjoni diffiċli għajdla ħanferħu. Ara hawnhekk fil-fatt hawn Ġejk ħanini, Ġejk Vella. Ġejk Vella issa se jkun qed jalaq dal-waqt ftit ta' xhur oħra sena li jkun ilu nieqes għax kien awwissu. Ġejk kien ħabib kbir tiegħi wkoll u nħobbu ħafna u nsellmulu wkoll. Jiena l-ektar pjaċir meta nara bniedem għadda biex jifati, kollu ħedġi ma dawx nkun nixtieq li ttieħdi kif sorpriża ħelu għetti ma tafx inti. U jirna xilek, kemm taħseb li għamil tarloġġi, kemm ilek li għamil dejt? Palestra ma għamilċi 1800. 1800 arloġġ u f'kemm snin taħseb, kemm ilek għaddejja, x'inti kont marit. U kont għattissa la fiq, trid nagħmel nagħti xi ħaġa lura. Fit 3 snin u nofs 1800 arloġġ. Il-laħwa, bajnejk magħluqa tagħmlu mela inti l-arloġġ, bajnejk magħluqa tagħmlu. X'inti gustus. Ġieli għamil 3 bil-lejl. 3 bil-lejl tagħmel. Jena Ma tkunx tista' l-orstrija meta ngħid naqbad il-Facebook, impriżi xi ħadd ikollu xi storja, jew għadda bil xi ħaġa, jew mirċitlu xi ħaġa u nagħmlu dak l-arloġġ. Biex jibqalu tifkira. Proset. Japprezzaw ħafna, Proset. Proset. Ħdejk għandna persuna li jien ilha ħafna biex inkellmek, Ġina Granata. Ġina jiena narak fuq televiżjoni Alla jbierek għandek 74 sena u għadek għaddejja taħdem fil-qasam tat-turizmu. Ħanaraw klip, meta kont San Marino, ħanaraw dan il-klip li kien der fuq Rete 4, naraw il-Ġina. Signora, buongiorno, da dove viene lei? Buongiorno, dall'isola di Malta. Dall'isola di Malta. Deduco dall'entusiasmo che tutti siate Ma dell'isola. c'è un gruppo veramente entusiasta. Inselmu lil kulħadd Malta, questa è la nostra lingua. Siamo qui per un gemellaggio con Rimini, con una scuola media a Rimini. Infatti siamo 4 professori, 3 di italiano, insegnano italiano, la lingua italiana, e anche un vicepresidente. E avete portato il vicepresidente? Sì. Avete portato la scolaresca qui? Sì, sì, perché no? Sanremo molto popolare. Xeħlew Ġina, kemm ilu snin dan? Ma Davide Mengacci. 40 sen ilu, iva. Il-laħwa kemm kont għadek żgħira. Tlet skejjel minn Malta, mill-Junior Lyceums. Boys, jien kont nallem Vincenzo Boġbraret, kien hemm tal-Junior Lyceum tal-Ħandaq ukoll miegħi. Inti kont tal-liema. Fatti kollegi. Kont tal-liema? Kont tal-liema. Jiena mill żmien twil għall-liema. U x'kont tallem? Bdejt ta' 19, jiena kont English Special, kont nallem l-Ingliż, tawni l-lingwa Taljana, għax il-lingwa Taljana nallima l-Italjani stess, jien nitkellem 8 lingwi differenti. X'bliema lingwi Mhumiex ftit, jien studjajt ħafna. Bliema lingwi titkellem, ma kontx. Jien nitkellem ħafna lingwi. Ħafna Ħafna minnhom jonqos li daqsxejn prattika, għax ma niprattakomx dejjem. Biex titkellem. L-Ungeris, il-Grek, il-Grek żewġ tipi ta' Grek, il-Franċiż nitkellmu tajjeb ħafna. Nivvjaġġa. L-vjaġġar huwa fija minn mindu kont żgħira. Għax missieri u ommi jintwil ġol imqabba, ġol villaġġ żgħir tal-imqabba. Papa tiegħi kien jaqta' il-ġebel fil-barriera. Jiena trabbejt il-kbira fost Interessanti, għalhekk qed naraw il-tratti kemm tal-familja kemm meta ssifer. Dak huwa grupp ta' studenti li jien għallimt fil-Lily of the Valley il-Mosta. Interessanti. Hemmhekk għax xi kultant jagħmlu reunion u jkunu jriduni fosthom. Ara, jiena naf nies li ġieli daqu mill-esperjenzi tiegħek tal-ivvjaġġar u kollha jfaħruk u jgħidu għandha fuq is-sebgħin imma tar minn nar bl-enerġija tagħha. Sinċerament, Alla ħares nieqaf. Marija Alla ħares nieqaf għax naħseb dak ikun il-mument li jiena nitla'. Jiena sinċerament lill-uliedi ngħidilhom ħalluni ngħix,
ħalluni nitlaq u niġi, jinġili ma jkollix ħafna żmien bejn vjaġġu ieħor, naqla bagalja u nipprepara oħra. Infatti minnix ħafna li ġejt. U xinu l-iktar pajjiż, għax inti vjaġġajt ħafna, l-iktar pajjiż li hekk tħossok vera home meta tmur? Ħanajlek, inħossni ħafna home fl-Italja huwa naturali. Jiena tista' tgħid hemmhekk nafu bħala pajjiż li għandu varjetà kbira ta' postijiet fejn iżżur u ssib minn kollox. Issib minn kollox. Ir-raġel tiegħi Taljan, kombinazzjoni kon turista Ruma, turista, iltaqa' miegħi, iltqajna, għall-ewwel ma kellimtux, ma ħallini dak ir-ritrattattiġ. Konna żewwiġna l-imqabba. Ġol villaġġ tal-imqabba. Iltqajtu Ruma ma żewwiġtu Malta. Iltqajna Ruma wara sentejn iżewwiġna. Iva, żewwiġna Malta fil-villaġġ u jiena fil-villaġġ tal-imqabba u sifirt immedjatament u għamilt 10 snin barra. U inti ma talja għatti ġifiri inti, għax jgħidu dik taf kemm hekk timxi tħaffef inkollu tikkrea bl-idejat. Jiena il-vjaġġ norganizzhom jien ġo moħħi bil-lejl noħlom bihom. Noħlom b'affarijiet ġodda oriġinali. U inti meta kont tifla dejjem xtaqt li x'inti għallima fil-verità professjonalment. Imma meta kont tifla kont toħlom li ddur madwar id-dinja forsi. Le, ma kontx noħlom għadi, ma kontx noħloma f'dak li se nagħmel iktar il-qudiem, le, kont inħobb però nagħllem. Jiena l-istudenti kienu jadurawni u jien inħobb lilhom. Min għandi l-iktar li kont nieħu gost nagħllem huma l-iktar studenti diffiċli, imqarba li ma jridu jafu b'xejn, li kienu jidraw iħobbuni u min għandi ħriġt riżultat eċċezzjonali. Min għandi ħarġu nies illi leħqu. Għamilt operazzjoni minn tani l-oppju, il-kirurgu ħaxsibiju, għarafni mal-ewwel li kont nalmu. Ħbib, ħajti hija ħajja ta' mħabba. Jien inxerrida anke minn fejn rajt deni. Ġifri inti anka minn għamillak il-ħsara tajtu l-mħabba l-ura. Iva, tajtu mħabba kbira l-ura. Xatalima din. Iva, u niprofa nallima l-ħattijħor. Min jiġi fil-kumpanija tiegħi jafa din. Jien bniedma ta' disċiplina, ta' rispett. Din daħlu il-ġenituri tiegħi li nirringrazzjahom sallum il-ġurnata. Però sinċerament dak huwa għaliex qed nagħmel dak li qed nagħmel illum. Ġifieri inti jekk xi ħadd weġġak, kif tirrispondi lura? Ma nirrispondix b'kattiverja qatt, ma jirnexxilix. Imħabba, fl-aħħar jitgħallem. Din persuna li taf tħobb u li qed tagħtini lura imħabba. Iva. Anke jekk bniedem ma jitgħallimx jibqa' jerġa' jweġġak u jweġġak ma tixbax. Ma jimpurtax, fl-aħħar kollox jitla fil-wiċċ. Sinċerament, Marija, dik hija tip ta' persuna dan li qed ngħid huwa verità u jafu kulħadd. Din hija ħajti. Għalhekk irid nibqa' nagħmel, ngħix u nagħti l-imħabba li qed nagħti. Kemm inti mara ħelu, issa aktar qed nieħu pjaċir li ġejt il-programma, x'jiena kon nara fik, kon nisma' ħafna dwarek, u kon ngħid minni, u kon narak hekk ovvjament hawnhekk ix-xandir kemm il-darba. U kon ngħid imma dil mara interessanti ħafna tal-mod kif titkellem, imma id-deskrizzjonijiet ta' nies. Fil-fatt hemm persuna li sa sfortunatament ħallietna ma wkoll kienet titkellem ħafna pożittiv dwarek u allura nibet fija din il-kurzita minn inti, u proset għax il-klim li għattillum jiswa ħafna u anka tal-limtien miegħek. ċensina, intu kol, inti tallem ħafna l-imħabba, l-paċenzja, batejt ħafna fil-passat, għaddejt mis-solitudni niftakar ġejt hawnhekk ukoll, kont ħossok vera waħdek. Imma ara llum ta' 81 sena fej wasalt. Għaliex il-ħajja kull up and down li kollok tiġġildilha, jekk ma tiġġildilix il-ħajja u toqgħod tikpirilek innifsek, bisa tfaqqat. Allora tinsa dejjem il-passat u tibqa' miexi għal qudiem, ma toqgħod issemmi il-passat għax hekk għax kemm xorti ħażina, hemmhekk se taqaf solitudni żgur. Imma llum tallimt jien li immur kullimkien, għad nimmur tal-linja kullimkien. Għal-grazzja waħdi. Nar il-ħadġi xkarrozzi buġibba għat nimxi mal-baħar, għat tinkellem n-nis, kħat għoddi li tratti. Bella kien għawieħed ġifu, għalli tista' tifferma għallet ma jiexi film sar. Biex niffermalu. Għalli għax popolari Malta,
Imma inti titkun minnek, titġillet il-ħajja dejjem. Għaxek toqgħod tikpilli lilek innifsek titkisser. Ġifieri meta inti kien hemm punt fejn ħassejtek waħdek ħafna x'inhi li nafek mhux ħażin. Ħafna. Kont punt li anki nixtieq immut, nixtieq nidħol ġoħom, ma rridx noqgħod id-dar waħdi, nikpi kuljum. Allura mbagħad x'kienet dik? Isu switch ħaġġi jgħidli għaxina l-professur kien jgħidli meta tħossok dawn naqbad il-bib ta' barra u itlaq, mhux tibla l-pirmli, għallu l-pirmli insiju. Allura jien meta nħossni ġej penikettek fuq jew xi ħaġa, ikolli xi problema, naqbad il-bib ta' barra, naqbad li tal-linja anke kemm mur bija nibqa' fuqha tal-linja, imma qiegħda barra, barra ma jġuk sibijiet, imma ġewwa jġuk ħafna Marija. Interessanti di, vera għatettina talima. Allora qed narak tapprova dak li qed tajt. Inti tbagħti mis-solitudni wkoll? Insomma, jiena mbagħad bħala bil-panikat ta' kollu. L-istess nagħmel jien, jiena naqbadu se jkun bil-lejl naqbad il-kolos ta' u noqgħod iddur mat-toroq id-diski. Ara x'inti U noqgħod iddur mat-toroq. Ta' kemm jgħaddili da. Imma jiena jibbi għandi t-tifel bijaj, Lawrence, għandu il-parti tiegħu, Sonja, biex titfall Helwinu. Għanda dik Sonja, żejja l-Prinċipessa tagħna. Għandek ukoll nepotija tħobbok ħafna, kollu Nepotija di bijaj dik, id-detija ju. X'isima nepotija? Rejxi vera. Tħobbok ħafna wkoll. Ħafna. U li ma ġietx kienet xogħol, u xogħol li bijaj ju. Imma jena kiena ma flot kwit. Daqqa ma t-tibla. Dini Rachel? Dikki Rachel, Tħobbok ħafna ta' iħobbok ħafna, ma tħobbok għax sinjali li inti. Jina ħobbu mu jena mi veda brafx li jgħali dekax. Fil-pass mu l-alloġina bil-qalb ħamra. Dejjem tagħmel qalb iva. ħamra, diga. Imma ġina qalb. U t-bimmit qalb li għamil xobor, mu l-alloġi. Għaxalija l-imħabba u għazma mill-imħabba mi veda brafx li il-partija ma nafx kif. U min jagħmellek il-ħażin jekk min iweġġek inti u kif taġixxi? Kelli provando il-problema da. Ragazzi, ġieli għamiltu fi għallu tekniku. Mela, jiena ġina ħan nistaqsik xi ħaġa ħan nistaqsik favur, inti sifer ħafna, jekk tmur Istanbul it-Turkija, di tixtieq tiltaqa' ma' Burak, u x'hekk, forsi jenna ikollok xi kuntatt. Għax vera tixtieq tiltaqa' miegħu inti hu. Kemm nixtieq naraħ darba. Qabel immut ngħidilhom dik nixtieq li naraħ darba ta' vera, x'vera nħobbu jaħdem, nħobbu bħala attura xi ta' 81 imma tixtieq tiltaqa' miegħu. Mhux se tinqatali dik Ma tafx kif ta' f'moħħi fil-programm għandi. Vera? Għandi t-Turkija, iva, meta nagħmilha nipprova nikkuntattjak. Iva, nindok miegħek. Laqasek nafx nagħmel għax niġi żgur. Kemm inti ħelwa. Ġina, tul daw l-esperjenzi kollha bħala għalliema u anke bħala persuna li tivvjaġġa ħafna. Illum kemm rajt, kemm tajt il-laħwa kemm inbdilt u kemm tallimt. Illum li għandek 74 Alla jbierek. Ngħidlek il-verità, skużani jekk tajtek diskors, però jiena nħossni qed nakkwista xi ħaġa kull mument li għaddi. Kull mument ma ngħidx li tlift igwadanjajt. U kull jum li gwadanja xi ħaġa ġdida. Għax kull jum nitgħallem. Nitgħallem il-fatt li niltaqa' ma' ħafna nies differenti, trid tadatta ruħek ma' kull tip ta' persuna li ma tantx huwa faċli xi kultant. Għax aħna kollha naturali, naturalment imbagħtu minn ċerti effetti wkoll. Però dak qed jagħtini iktar saħħa biex inkompli f'ħajti. U hemm xi ħaġa li tajt kemm xtaqt tagħmilta meta kont iżgħar jew qed tgħixha llum dik il-xewqa. Jista' jkun li kien hemm affarijiet forsi xtaqt nagħmilhom ma kellix iċ-ċans għalihom. Meta kont żgħira kont mitlufa fl-istudji, kont nistudja ħafna jien. Kont nitla kellna dar kbira ħafna ġol imqabba, kont nitla waħdi fuq u nistudja. Kont medija wisq. Kont irrid nipprova kollox, jien ta' żgħira diġà tallimt il-karozza u dawk iż-żminijiet ma kontx tara mara s-suq.
Ta' 13 sena kont issuq il-Mercedes ta' missieri. Inressa is-sit ta' qudiem wirħini kien jalli milju. Kellu bokka bija nobis. Għax fl-iskola kont inkaxkar il-premijiet kollha. Moħħi dejjem tani. U moħħi dejjem għaddi nużah. U jien fil-ħajja ħaġa waħda ngħid. Nibqgħu nużaw moħħna u fil-ħajja. Jiena ħadd gost nisma' s-sinjura tgħid she's a fighter u jiena bħalek ukoll. U hekk trid tkun. Kella ma tagħmel xejn. Għax palma ngħid jien sabilli għandi 3 tfal, għandi 7 naputijiet. Imma il-lejl waħdek tqattu, allura inti tittara kif se. U inti trid tkun, inti trid tkun, sinċerament. U naħseb il-familja tiegħek, pereżempju, u tiegħek u tagħkom, meta jarawkom qed tavvanzaw waħedkom u ma ddejqu lil ħadd anzi tispirawhom jgħixu aħjar, ħattejbu l-ħajja ħataffetuha fil-pożittiv. Jiena dejjem ngħidilhom it-tfal, jiem ta' pis ma nkun fuqkom qatt fuq ebda wieħed, għax imbagħad meta jmorru li daw, imbagħad hemmhekk infittexhom, hemmhekk nidħolhom il-pejjeżment li għandi daw niġri. Ma veru ammirevoli. U Lori, minkejja li naf il-weġġa tiegħek li tlift it-tifla u tlift il-mara. Però intu wkoll qed tagħmel ħafna effett pożittiv fuq in-nies ta' madwarek, fuq il-familja. Għax inti jarawk illi tibqa' dej u inti kont f'sitwazzjoni kont qiegħed tmut u x'vera. Jiena tabib kien tal-ġimgħa ħajja. Ġimgħa ħajja kien ta'. Għalli bil-baġġet tlu biex jibat l-dartlu għandu mut ma' familja, għallek toħroġ, għalli il-mulejli ma toħroġ fuq l-idej. Imma jenet, imma jgħidu li sempliċità, mewt, għalla jabbata mux. Allora jena bart, għamilt kuraċ, meta mort id-dar mbat, u li di, insomma, għenuna ħafna. Tbejtu għaxandi 5 tfal tal-ġenne. Allora, għajxer, ma waqfxu, ma tax għal-bizzetu. U da kemm ilu li ġara, kemm il-sena ilu? Ilu 6 snin. Tara għadak maħna u mimli ħajja. Alla jbirek. Mela, jien nixtieq Ġina tagħti parir anke ċensina lil dawk il-nies illi jaqtaw qalbhom ħafna, ġillhom sfortunatament hawn ħafna persuni minn tfal sa kbar ibatu minn sfidi mentali għal xi raġuni jew oħra. Inti l-parir tiegħek x'inhu għal dawn in-nies qegħdin jarawna messaġġ min-naħa tiegħek? Jiena min-naħa tiegħi qed ninnota ħafna. Negattività. Bnedmin negattivi, persuni li niltaqa' magħhom jħarsu lejn l-ikraħ tal-ħajja. Min kull ma hemm qudiemna trid tipprova tfittex u tara it-tajjeb li hemm. Kemm fil-persuna u kemm anke fis-sitwazzjoni. Jekk inti se tħares u tkun negattiv biss, il-ħajja se tibqa' tippreċipita. Ma nafx jekk taqblux miegħi ħbieb, imma jiena dik ħassejta u dik nipprova nagħllimha jien. Nagħllimha f'kulħadd. Jien anke pereżempju sempliċi kumment u min jafni sew u ħbieb tiegħi jafu. Ħafna drabi ġieli insaqsi kif inti sejra? Sissa dik għalija hija negattività. Tajba grazzi, irrispondi b'dak il-mod. Sissa, ġifieri x'qed lesti ruħek għal xi ħaġa ħażina? Le, ħares il-qudiem bid-bissima fuq fommok. Dik nemmen fiha jien. U ċensina, dawk il-persuni forsi għax għandhom età bħalma għandek inti u jaqtaw qalbhom, jinfnew fil-passat, x'messaġġ tgħaddilhom biex jitqawwew bħalma għamilt inti u jagħmlu kuraġġ u jimitaw. Jiena dejjem hekk ngħid. Fil-ħajja hekk ma tkunx tiġġildilha l-ħajja titkisser. Waħda, irid ikollok fidi fil-mulej, dik importanti. U t-tieni, inti ma tixti nagħlaq fik innifsek u tittinxa jiena il-karita salmuni ħaġa. L-ewwel ħobb lilek innifsek biex tħobb il-ħadd ieħor. Jekk inti ma tħobbx lilek innifsek kif tista' tħobb il-ħadd ieħor. Allura inti tittamel il-mezz tiegħek, iridu jiġġieldu l-ħajja, hemm xemm tħalleh il-passat u inti dejjem ħares il-qudiem. Żomm dejjem ruħek pożittiv għax inkella jekk toqgħod tiftakar is-sukur toqgħod ngħid għax għandi hekk u għandi se titkisser u mela ħalleh warajk dak. U dejjem żomm il-preżent qudiemek, kun pożittiv u għafda fil-mulej dik biss. Proset, ċensina, Lori,
u ġina il-programm tar imma l-esperjenzi li tajtuni u t-talim li tajtu ħanibqa' nożżu f'qalbi u ta' dan nirringrazzjakom ħafna għax żgur illum minn rakom jekk forsi kellu xi ħsibijiet negattivi żgur tajjartuhom u dawwaltu lil min kien fidlam. Nirringrazzjakom ħafna li ġejtu f'kuxjenza. Dak kien kuxjenza llum vera ħadd pjaċir, vera l-muni u ħanibqa' nos dawn il-pariri. Grazzi Licio Farrugia, id-direttur tal-programm, grazzi l-kru li għandi fl-istudio u l-dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll u jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla segwu kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi ħafna li kontu magħna.